L-eks Prim Ministru kap Laburista Tony Blair ikkritika bl-aħrax lil mexxej attwali tal-partit Jeremy Corbyn wara li l-Laburisti soffrew l-akbar umiljazzjoni elettorali sa mill-1935. Blair waqt diskors f'Londra akkuża lil Corbyn li fl-aħħar ġimgħat tant kien indeċiż li kważi spiċċa redikolu. Blair insista li l-Partit Laburista seta' żamm ħafna mill-appoġġ li kellu fl-eks fortizzi tiegħu li kieku daħal l-elezzjoni bit-tmexxija differenti. Tony Blair ma żamx lura milli jixli lil Corbyn b'atteġġament ħażin dwar Brexit. Skont Blair, is-sitwazzjoni tal-Laburisti Britanniċi saret impossibbli wara li l-partit fl-oppożizzjoni naqas milli jiffissa pożizzjoni ċara fil-kwistjoni. Il-Partit Laburista daħal għall-elezzjoni ġenerali ta' dan ix-xahar bl-aġenda li joħroġ ir-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea. Iżda imbagħad biddel il-politika tiegħu, messaġġ li kien favur referendum ieħor dwar is-sħubija. Waqt il-kampanja elettorali Corbyn qal li rrid jinnegozja mill-ġdid ftehim mal-Brexit bil-ħsieb li jgħaddi r-riżultat għal vot tal-pubbliku fejn kellha tibqa' l-għażla biex ir-Renju Unit ikompli fl-Unjoni. Blair intant tenna li r-riżultat elettorali għandu jħammar wiċċ il-Laburisti filwaqt li sostna li dan il-partit iddiżappunta lil pajjiż kollu. Jeremy Corbyn qal li qed jieħu responsabbiltà għall-ar wirja elettorali tal-Partit Laburista fl-istorja moderna u konferma li se jwarab mit-tmexxija tal-partit kmien is-sena d-dieħla. Il-kollegi Laburisti kritikaw f'wiċċu bl-eks deputat Mary Creagh tajt li nuqqas ta' apoloġija personali minn Corbyn wara li hu bniedem mingħajr unur jew sens ta' mistħija. Intant, Emily Thornberry saret l-ewwel deputat li uffiċjalment ippreżentat ruħha biex tieħu post Corbyn bħala kap Laburista. F'artiklu li kitbet għall-Gazzetta The Guardian, Thornberry insistit li hi jekk tingħata dan ir-rwol tkun kapaċi tagħmel kapitali politiku mill-falliment tal-Prim Ministru kap Konservattiv Boris Johnson.